Skont it-zokk il-fera, hekk jgħid il-Malti. L-istess qalilna l-istatwarju Jason Farrugia meta staqsejnieh minn fejn oriġinat id-dedikazzjoni tiegħu lejn il-festa naxxarija. Festa li din is-sena ser jiċċelebra b'sodisfazzjon kbir hekk kif ngħatatlu responsabbiltà sabiex jirrenova l-istatwa ta' Marija Bambina. Wara, l-istatwa se titqiegħed f'niċċa fil-każin tal-għaqda mużikali Marija Bambina Banda Vittoria. L-imħabba ta' Jason lejn il-festa intirtet mingħand diversi ġenerazzjonijiet u għalhekk ma ħasibx darbtejn meta talbuh biex jieħu f'idejh ir-rinnovazzjoni totali tal-istatwa. Meta toħroġ l-istatwa ma jindaqqx marċi komuni, għandha settinnijiet apposta għaliha, ġifieri mhix marċ komuni kif naqbad ngħid. Ħafna. Responsabilità kbira fuq kollox u sodisfazzjon kbir kollu. Magħna stqar li l-arti ma kinitx xi ħaġa li dejjem kienet fidu, imma bil-mod il-mod beda jiżviluppa ma' żmien fih dan l-għaqda stess u llum waslet huwa l-akbar proġett tiegħu sa issa. Daqqa tagħmel disin, daqqa titħajr tagħmel biċċa skultura, u mbagħad wasalt f'punt li qed nixtieq nitgħallem l-induratura, kont mort ħadd l-evening classes l-School of Arts niftakar xi 10 snin ilu issa. U minn dakinhar niżżaħħar l bħajna mixin. Proġett li ħadlu l-frank kollu u ħafna ħin prezzjuż mal-familja, l-aktar maċkejkna tiegħu li għad għandha biss sentejn. Jason spjegalna kif tul ix-xhur ta' Awwissu kien jorqod u jqum fil-garaxx fejn kien qed jagħmel ix-xogħol. L-istatwa li tur il-Madonna mżejna bl-anġli madwarha qiegħda fil-proċess li tiġi ndurata bid-deb u sabiex ixququ dwawar jispikkaw b'kuluri distinti, fl-istatwa intuża deb b'valur differenti. L-istatwa kien fiha proċess sħiħ tal-induratura li tinvolvi l-ġassatura kollha, xi 22 passata, u mbagħad l-irfinar u d-disin li tqatta fuqha bil-sistema ta' bassolilief. U finalment l-induratura kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.